tiftaħ il-vit u ssib l-ilma. Ilma nadif illi tista' tużah biex taħsel jew tinħasel, tajjeb biex issajjar bih u anke tixorbu. Meta tlesti, tagħlaq il-vit u ma terġax taħseb dwaru għax taf li darb'oħra se terġa' ssibu. Iżda mhux dejjem kien hekk. L-ilma fil-vit tad-dar hija kumdità pjuttost riċenti, imma ejja ma niġrux. L-ilma huwa neċessarju biex ngħixu. Mingħajr ikel tista' tgħix anki sa xarejn, iżda mingħajr ilma anki l-iktar bniedem saħħtu jagħmel biss ftit jiem mingħajr ilma. L-ewwel nies li waslu fuq dawn il-gżejjer ma sabux muntanji, jew lagi, jew xmajjar, imma art xotta bi ftit nixxijat ta' ilma ħelu fil-widien u bi ftit ħofor mimlin bl-ilma wara xi ħalba xita. F'post imsejjaħ il-Misqa fil-limiti tal-Qreddi insibu bjar imħaffra fil-blat illi jmorru lura għal żmien neolitiku, iż-żmien meta nbnew it-tempji ta' ħaġar-qim u l-imnajdra. Naraw bjar ta' daqsijiet differenti. Kanali fil-wiċċ tal-blat jaqdu birma ieħor sabiex kemm jista' jkun ma jinħela xejn. Illum uħud minn dawn il-bjar huma mimlin ħamrija u sediment, iżda oħrajn wara xi ħalba xita għadhom jimtlew bl-ilma. Kellhom jgħaddu s-sekli biex Malta terġa' tara avvanz importanti ieħor fil-mod ta' kif kien jiġi mmaniġjat l-ilma u dan kellu jkun grazzi għall-inġiniera tal-Imperu Ruman. Fil-fatt, fost diversi proġetti li huma relatati mal-ilma illi jmorru lura għal żmien l-Imperu Ruman, nistgħu nsemmu il-galleriji mħaffra fil-blat illi nsibu fir-Rabat, illi permezz tagħhom kienu jaċċessaw l-ilma tal-pjan. Is-sors tal-ilma li jferra fil-funtani ta' Iriexem, ta' Ħammiem u tas-Saqqajja huwa l-istess sors ta' ilma illi serva lir-Rumani 2000 sena ilu. L-Arab waslu f'Malta fis-sena 870 u ma introduġew ħafna affarijiet f'pajjiżna, fosthom il-ħitan tas-sejjieħ biex jipproteġu l-għelieqi mill-arar, introduċew ukoll siġar illi jgħixu fi klimi xotti bħal ħarrub, iż-żebbuġ, iċ-ċitru, it-tin, il-qoton u tawna wkoll għodda u teknoloġija relatata mal-ilma illi bqajna nużaw għal sekli sħaħ, bħal pereżempju is-sinja u s-sistemi tat-tisqija tal-għelieqi u anki metodi ta' kif jinġabar l-ilma għal ġol bjar, bħal pereżempju l-miżib u l-ħawt. Ir-relazzjoni li l-Arab kellhom mal-ilma ħallit l-effett tagħha wkoll anki fuq il-lingwa tagħna. Fil-fatt kliem bħal bir, ġibja, ġnien, qadira, ħawt, ħasil, wiet u anke l-kelma ilma fiha nfisha kollha ġejjin mill-Arbi. Anki fl-ismijiet tal-postijiet tagħna naraw l-importanza li l-Arab kienu jagħtu lill-ilma. L-ismijiet Marsa, Melliħa, Witilajn, il-Fawwara, l-Adira, il-Pwales, l-Imġar, is-Saqqajja, il-Miżib, Għajn Dwili u Għajn Tuffiħa kollha huma xhieda ta' dan. Malta meta bdiet tiġi kolonizzata bis-serjetà min-nies madwar 1000 sena ilu, kellek sitwazzjoni fejn l-agrikoltura mill-lat ta' għelieqi ftit li xejn kienet preżenti. Dik tiġi żviluppata fost l-20 ta' snin. Imma mill-banda l-oħra billi kellek ħafna art ta' tibxari kien jinkoraġġixxi t-trobbija ta' naċu mosu. Jista' jkun li dit tip ta' industrija agrikola tagħti l-bidu għall-ismijiet tal-irħula tagħna. Pereżempju raħal għandha l-erq komuni ma' merħla, ma' raħħal. Però wieħed irid jagħmel distinzjoni kbira bejn in-naħa t'isfel ta' Malta, ċ-ċentru ta' Malta u n-naħa ta' fuq ta' Malta. Meta ngħid in-naħa ta' fuq ta' Malta għandek ir-Rabat, il-kampanja tagħha, għandek l-erja tal-Melliħa, għandek fil-kampanja tar-Rabat ir-raħal ma tantx issibu, però ssibu mbagħad it-toponim il-place name ta' Lar. Lar li huwa letteralment komuni ħafna f'dawn l-inħawi tan-naħa ta' fuq ta' Malta, x'aktar huwa modi ieħor ta' settlement li żviluppa f'dik il-parti ta' Malta, però fin-naħa t'isfel ta' Malta ħabba fil-ġeoloġija ma tippermettix daqshekk, għandek ir-raħal li qed jieħu over f'dik l-inħawi. Meta l-kavallieri waslu Malta fl-1530, il-popolazzjoni ta' Malta kollha ta' dak iż-żmien kienet madwar 15,000 ruħ. Popolazzjoni li llum insibuha ħaż-Żabbar jew ħall-Qormi. Għall-kavallieri illi kienu mdorrijin bilma bix-xeba, l-ewwel impressjoni li kellhom ta' Malta ma kienx waħda sabiħa. Fil-fatt kienu qalu hekk fuq il-gżejjer, la xmara u anqas fawwara u fil-parti l-kbira lanqas ilma ħelu. Barra ilma tax-xita miġbur f'tankijiet u ġwiebi u xi ftit bjar aktarx bilma sal-mastru. Malta kienet gżira xotta.
Fis-snin ta' wara l-assedju, meta ġew biex jibnu l-Belt Valletta, il-kavallieri ma ħasbux biss fil-palazzi, fil-ġonna u t-toroq wisajn, iżda wkoll fl-importanza tal-immaniġjar tal-ilma u tad-drenaġġ. Kienu ħarġu liġijiet biex min jinqabad jarmi drenaġġ b'mod irresponsabbli jew inkella jikkontamina l-ilma potabbli dan ikun ikkastigat. Il-ħasra hi li mbagħad kienu jarmu kollox fl-ilma baħar ftit metri l-bot mix-xatt, bintina taqsam ġol port. Tħaffru ġwiebi taħt kull palazz, binja pubblika u pjazza u kull dar bil-liġi rid ikollha bir privat biex taħżen l-ilma. Huwa kkalkulat li fil-Belt Valletta kien hemm madwar 1700 ċisterna ta' daqsijiet varji. Iżda fil-bidu kienu għadhom ma solvewx il-problema li kellhom meta kienu fil-birgu, jiġifieri li jkollhom biżżejjed il-maġieri. Kellhom żewġ ejjun biss, waħda fil-Palazz tal-Isqof u oħra għall-użu pubbliku. Il-ma ieħor kien jinġib bżiemel jew biħmar minn ejjun fħal qormi. Meta l-popolazzjoni fil-Belt Valletta qabżet l-4,000 ruħ, hemmhekk imbagħad il-problema ta' nuqqas ta' il-maġieri saret iktar akuta. Kien Lofdawinja Kurt illi ħallas u wettaq il-pjan biex fil-21 ta' April 1615 jitwassal fil-Belt Valletta l-ewwel il-maġieri permezz tal-akwedotti. Għalkemm fil-Belt Valletta issa kien hemm il-maġieri, fil-kumplament tal-pajjiż is-sitwazzjoni kienet għadha eżatt bħal ta' qabel. U meta l-Ingliżi waslu Malta, sabu illi ħafna mill-lokalitajiet kienu għadhom jiddependu fuq l-ilma tax-xita maħżun fil-bjar. Barra minn hekk, il-kwalità ma kienx tajba lanqas, għaliex fi triqtu lejn il-bir jew iċ-ċisterna, l-ilma tax-xita kien jiġbor miegħu kull tip ta' ħmiġ li jsib, minn demel tal-annimali u drenaġġ sa annimali mejta. Mhux l-ewwel darba li l-ilma maħżun fiċ-ċisterni kien jispiċċa ikkontaminat u jwassal għal mewġiet ta' mart kontaġġjuż bħal kolera u t-tifu. L-Ingliżi għamlu diversi avvanzi fil-produzzjoni u fl-immaniġjar tal-ilma. Bdew billi jestendew l-akwedott ta' Winja Kurt sabiex iservi aktar lokalitajiet u jkun fornut minn aktar ejjun. Fl-1845 bnew akwedott ġdid illi kien jibda mill-Fawwara. Dan l-akwedott imbena biex jilħaq postijiet fin-nofsinhar ta' Malta illi ma kienux fornuti mill-akwedott ta' Winja Kurt. Inbnew ukoll numru ta' ġibjuni sabiex l-ilma tal-ejjun li ma jintużax fix-xitwa ikun jista' jinħażen għas-sajf. Wieħed minn dawn il-ġibjuni huwa dak ta' Taqali, imsemmi għal Santa Marija. Ġibjun ieħor kien dak tal-Fiddin. F'nofs is-seklu 19 ingħata bidu għat tħaffir ta' boreholes u bini ta' pumping stations illi permezz tagħhom seta' jiġi estratt ilma mill-mean sea level aquifer. Din kienet l-ewwel darba illi ilma mill-mean sea level aquifers, jiġifieri dawk l-akwiferi l-aktar fil-fond u li jmissu mal-ilma baħar, kien qed jiġi estratt. Aktar tard inbnew aktar ġibjuni mottija illi fihom l-ilma estratt mill-pjan seta' jiġi maħżun biex wara jitqassam għall-konsum. Fost dawn kien hemm it-tieni ġibjun f'Taqali u oħrajn fil-Qrendi u Ħalluqa, illi flimkien mat-tank ta' skina u dak navali kienu jirċievu ilma ippumpjat minn wit il-kbir. Tank ieħor illi jingħaqad mas-sistema kien dak ta' Buvari, illi jinsab fin-naħa t'isfel ta' Kordin. Dan it-tank inbena fis-seklu 18 u kien oriġinarjament jirċievi ilma mill-akwedott tal-Fawwara. Kien sar ukoll programm wiesa ta' xogħlijiet fejn is-sistema ta' distribuzzjoni inbniet mill-ġdid biex katusi tal-metal fondut ħadu post l-akwedotti. Iżda forsi l-ikbar rivoluzzjoni li saret kien fl-1881, meta nbniet l-ewwel distillerija ta' ilma baħar, illi kienet talli l-ilma mielaħ, tiġbor il-fwar u bekk tipproduċi ilma potabbli. Fl-istess żmien kien qed jiġi wkoll investigat sors alternattiv ta' ilma permezz ta' bini ta' digi fil-widien sabiex l-ilma jinżamm lura u ma jintilifx fil-baħar. Il-koll nafu bil-ħitan ta' Chadwick Lakes, iżda fil-fatt jeżistu 107 minn dawn il-ħitan inferxin mal-widien, għalkemm mhux kollha nbnew fi żmien l-Ingliżi. Fil-bidu tas-seklu 20, Malta għaddiet minn żewġ epidemiji tat-tifu, illi kienu kkaġunati meta demel tal-annimali skula għal ġo akwiferi illi kienu viċin ħafna tal-wiċċ. Kien dak iż-żmien illi fuq suġġeriment ta' Sir Temi Zammit u l-Maġġur A.H. Morris beda jintuża il-calcium hypochlorite, taħlita ta' ġir u klorin biex ikun sterilizzat l-ilma tax-xorb. Din kienet rivoluzzjoni kbira għaliex minn lejla l-nar tejbet il-kundizzjoni tal-ħajja tal-Maltin
u naqset il-mart u l-imwiet relatati mal-kwalità tal-ilma. Meta faqqet it-tieni gwerra dinjija, il-bombi tal-għadu ħallew impatt ħażin fuq ir-riżorsi tal-ilma. B'diversi bombi jagħmlu ħsara jew jeqirdu għal kollox numru ta' riservi, ċisterni u anke pompi. Waħda mill-akbar operazzjonijiet ta' matul il-gwerra kienet l-invażjoni ta' Sqallija f'Lulju tal-1943. Il-kwartieri ġenerali tal-Alleati kienu hawn Malta u kienu ġew Malta eluf ta' soldati u għalhekk ir-riżorsi tal-ilma tagħna komplew jitpoġġew taħt pressjoni kbira. Iżda kif jgħidu l-awġ qatt ma jiġi waħdu. U fil-fatt, fl-1944 Malta għaddiet minn perjodu ta' nixfa kbira. U mal-5 miljun gallun ilma fix-xahar kien jiġi trasportat permezz tal-baħar minn Sqallija, illi għalkemm dak iż-żmien konna għadna f'nofs gwerra, Sqallija kienet taħt il-kontroll tal-Alleati. Fis-snin ta' wara l-gwerra, Malta reġgħet titġejja fuq saqajja u hemmhekk reġa' nħass il-bżonn li tiżdied il-produzzjoni tal-ilma. Tħaffru galleriji u stazzjonijiet tal-ippumpjar f'ta' Kandja biex tforni ir-reservwar tal-Qrindi. U anki f'ta' Bakkja, limiti ta' Żebbuġ biex isservi r-reservoirs li hemm f'ta' Qali. Is-sittinijiet u s-sebgħinijiet raw id-domanda l-ilma tiżdied drastikament hekk kif il-popolazzjoni komplet tikber brata maġla u l-pajjiż sar aktar industrijali u turistiku. Inbnew impjanti għad-distillazzjoni tal-ilma bl-aktar teknoloġija moderna li kellhom dak iż-żmien f'Tinje, fil-Marsa u f'Ħondo ir-Rummin f'Għawdex. Iżda f'nofs is-sebgħinijiet, il-prezz internazzjonali taż-żejt tant ogħla li jagħmel dawn it-tip ta' impjanti li kienu jikkonsmaw ħafna enerġija mhux finanzjarjament vijabbli. Il-produzzjoni tal-ilma permezz ta' dawn l-impjanti naqset drastikament u l-pajjiż reġa' dar għall-ilma tal-pjan. Sfortunatament, biex tintlaħaq id-domanda għall-ilma potabbli, il-mean level aquifers li huma dawk l-akwiferi li jmissu mal-ilma baħar bdew jiġu estratti brata iktar maġla milli n-natura tiflaħ tirriġenera ruha. U għalhekk l-ilma baħar beda jinfiltra l dawn l-akwiferi. Fil-bidu ta' snin 80 inbnew l-ewwel impjanti ta' reverse osmosis f'Malta. L-ewwel wieħed f'Arlapsi fl-1982 u wara ġew tal-Marsa u ta' Tinje. Malta kienet minn ta' quddiem li adottat din it-teknoloġija ġdida. Fil-fatt, meta nbniet, ir-reverse osmosis tal-Lapsi kienet l-akbar reverse osmosis kummerċjali fid-dinja. Iżda b'sorpriża, aktar ma żdiedet il-produzzjoni, aktar żdiedet id-domanda. Dak iż-żmien l-attenzjoni kienet iktar iffukata fuq kif wieħed jista' jżid il-produzzjoni milli kif wieħed għandu jikkonserva dak li għandu u jevita l-ħela. Kien għalhekk fil-fatt li fl-aħħar ta' snin 70 u fil-bidu ta' snin 80 kienet tinediet kampanja ta' konservazzjoni tal-ilma fejn ingħata bidu għal proġett imdaqqas illi kien jikkonsisti fil-bini ta' diversi ġibjuni miftuħa, il-quħ tal-ilma fil-widien permezz tal-bini ta' digi u soakaways, jiġifieri ġibjuni fejn il-qiegħ ikun inixxi għal daqstant jippermettu li l-ilma jiskula għal ġol-blat u wara fil-pjan. Dawn tista' tgħid kienu l-ewwel sistema ta' recharge tal-akwiferi b'mod artifiċjali. Azzjoni oħra importanti li bdiet tittieħed kienet li bdew jiġu indirizzati il-leakages fis-sistema ta' distribuzzjoni, jiġifieri dik is-sistema li biha jasal l-ilma fid-djar mir-reservoirs. Dan għaliex din is-sistema kienet mifluġa bi problema serja ta' leakages, tant illi 60% tal-ilma prodott kienet jintilef u jinħela kaġun ta' dawn il-leakages. Ma' żmien, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma bidlet is-sistema tad distribuzzjoni madwar Malta u Għawdex kollha u llum il-leakages tnaqsu għal taħt l-10%, figura fost l-aħjar meta mqabbla ma' sistemi ta' distribuzzjoni f'pajjiżi Ewropej oħra. U għalhekk huwa importanti illi meta tinnotaw xi leak f'nofs tat-triq jew f'x'imkien ieħor tirrapurtaw immedjatament biex tissowwa malajr kemm jista' jkun u bekk inkomplu naqsu l-ħela. Kien ukoll f'dan il-perjodu illi bdejna nagħtu każ ta' dak li jintefa' fil-baħar, inbnew diversi impjanti għat-trattament ta' drenaġġ madwar Malta u Għawdex. Dawn kienu l-ewwel passi biex id-drenaġġ ikun ittrattat qabel jintefa' l-baħar. L-istorja ta' Malta hija minsuġa madwar il-bżonn li jkollna biżżejjed ilma biex fuq dawn il-gżejjer tkun possibbli l-eżistenza ta' poplu li mhux biss adatta, iżda wkoll żviluppa. Matul din is-sensiela se nkunu qed nagħtu ħarsa fiktar dettall dwar kif irnexxielna nelbu din l-isfida
u anki x'qed nagħmlu issa biex insaħħu aktar il-pożizzjoni tagħna għall-futur. L-ilma huwa ħajja. L-ilma huwa bżonn. L-ilma huwa sfida. This project is part financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020.